Sinjal tal-vuċi lil dawk mhux mismuha, għat-tkebbis ta' dialogu u l-bidla fejn kien hemm is-silenzju u għat-trasformazzjoni ta' storja farti, l-unur għal-kawża soċjali jmur għand Blanket Ban. Fisem il-Kunsill Malti għall-Arti nilqakom għal din it-taħdita flimkien ma' Marta Vella, waħda mir-rebbieħa tal-unur għall-kawża soċjali fl-edizzjoni Premju għall-Arti 2025. Qed ngħid waħda għax ovvjament intkom dan l-unur ingħata lill-produzzjoni Blanket Ban u qegħdin diversi nies. Qabel ma mmur hemm, ħammur lejn x'imkien ieħor, ħanħodu direzzjoni kompletament differenti. Nibdew bis-sorpriżi, iva. L-ewwel darba li iltqajt ma' Marta Vella kien waqt produzzjoni li kien jisimha Is-Sultan tal-Ħafjin. 8 snin. Naħseb. Flimkien ma' ommok li kienet qed tiddiriġi, inti imqabda ma' djul ommok, imma tifla ċkejkna, jiena forsi kont is-Sultan tal-Ħafjin, imma inti kont is-Sultana tar-Renju għax l-attenzjoni. Reġina. Marta Vella. Kienet qed tkun ċerta li sa minn dak iż-żmien kienet qed iddur magħha mhux fuq il-provi biss. Dejjem hekk kont għaxina dejjem hekk nafek. Naħseb issa li ovvjament għandi ftit iktar minn 8 snin, sfortunatament. Naħseb issa jisni qiegħda nirrealizza kemm affarijiet li kienu vera normali għalija u vera innormalizzajthom għax ovvjament trabbejt fid-dinja tat-teatru kemm b'ommi kif ukoll b'missieri, ġifieri ommi kienet in-naħa artistika u missieri dejjem kien it-tech, is-sound u l-lights. Ħafna affarijiet li vera kon naħseb li huma normali bħal pereżempju li tiġri fejn trid ġo teatru jew li torqod fuq is-sit fis-sija ta' filgħodu mbagħad l-għada trid terġa' tqum is-sitta għall-iskola. Mhuma normali xejn. Ġifieri biex nirrispondi naqra il-mistoqsija tiegħek naħseb li trobbija tiegħi kkondizzjonatni ftit biex inkun parti mid-dinja tal-arti. U int dik il-kundizzjoni qbatta u ġrejt biha, però le? Iva, naħseb illi kien hemm żmien fajti, kien hemm żmien l-università fej konvinċejt li l-innifsi illi ma rittix, jiġifieri l-università jiena kompletament kont waqaft u lesta biex nagħmel naqa' gear change għaliex kif nafu meta inti tkun daqshekk tgħix ġo din id-dinja tara l-isferi kollha tagħha u bħalma hemm l-euforja, il-kreazzjoni, il-gost li jittik l-arti tara wkoll id-tbatija, s-sagrifiċċju, d-diffikultajiet, hemm ħafna tlajja imma mbagħad ħafna nżul. U naħseb illi kien hemm mbagħad żmien ukoll fejn qed di ma tistax tkun ħajti. Però avolja li tinstema' klixej meta vera tkun parti minnek u vera tkun xi ħaġa importanti għalik. Bla ma trid anke meta tirreġetta issib mod kif terġa' tibda tidħol lura f'ħajtek. Li infatti sal-aħħar żmien tal-università li jiena m'għamilx kors kreattiv jew artistiku ta' xejn. Xorta kon nispiċċa fil-għaxijiet rehearsals il-ħin kollu. Jiġifieri u kważi jisni kelli żewġ ħajjiet. U mbagħad kien hemm dik id-deċiżjoni li kellha ssir li fil-verità vera gburija li għamilta fejn kienet id-deċiżjoni li kompletament b'dak kollu li għandi ninħall u nagħti li l-nifsi għal dil-karriera artistika u qed tisma' wara kollox. Dan kien żmien fejn kelli 25 sena, kont spiċċajt mill-università u kien żmien biex jew ħankompli naħdem jew inkella immur nagħmel masters barra minn Malta u dil ħaġa jisnu inti ċans. U ngħidlek il-verità vera kburija ma kellix idea ta' x'kont qed nagħmel, kieku kelli idea ma nafx li kont nagħmilha. U għawedin issa, għawedin. Ejja poġġu dal-argument fuq l-iskaffu nerġgħu niġu għalih forsi lejn l-aħħar. Blanket Ban, l-unur għall-kawża soċjali. Ma' min qed jinqasam dal-unur barra li. Mela Blanket Ban huwa proġett li ktibnieh u ħadna sem fih jiena u Davinia Hamilton, però kienet produzzjoni ma' Chalk Line Theatre li d-diretturi artistiċi tagħhom huwa
Vikesh Godwani u Sam Edmonds. Davinja u jien kien inna ħafna nitkellmu biex nagħmlu biċċa xogħol x'nistgħu nagħmlu. U affarijiet li għandna in komuni huma li aħna tnejn Maltin, għandna id-dem tagħna Malti li jaqadna żgur u għandna mħabba kbira lejn pajjiżna, avolja ngħixu Londra, aħna Maltin ġo Londra, aħna maħniex Ingliżi, aħna maħniex Londoners, il-vuċi tagħna dejjem baqgħet Maltija. U il-ħbib tagħna Vikesh u Sam li għandhom Chalkline Theatre kienu għadhom kif għamlu produzzjoni The Nobodies, produzzjoni tajba ħafna, ukoll kienet rebħet premju għall-arti u oġobna ħafna l-istil ta' kif jaħdmu, oġobna ħafna id-dinamizmu illi jaħdmu bih, inħass frisk, inħass kurrenti, inħass illi kienet ħatkun deċiżjoni stilistika tajba ħafna għalfej konna ħammorru. U niftakar kont id-dar ta' Davinja u kienet qed issajjarli u dakinhar kien l-ewwel darba illi kienet saret il-March, il-Pro-Choice March għaw Malta. Ġifieri dak kien fl-2019. U bdejna ngħidu kemmu pass tajjeb, dak iż-żmien kien hemm 80-90 ruħ li diġà kien numru, issa kibret, issa l-moviment kiber. U għedna din il-ħaġa illi misna nagħmlu, ġifieri aħna l-attivizmu fl-arti hija xi ħaġa importanti ħafna lina. U wara li konna minna snin infittxu u naħsbu u nibatu l-xulxin idejat u xi ħadd isib ktieb u ngħidu forsi nistgħu nieħdu spunt minn da. Di sempliċement kienet xi ħaġa li isa jħitilna. U ħassejna kemm dmir kif ukoll devozzjoni kbira illi tħanna liha u ninsabu vera kburin illi qatt ma stajna nimmaġinaw li 6 snin wara dik l-ewwel konverzazzjoni aħna niklu risotto id-dar ta' Davinja konna ħanasluha. U tibda tapprezza li dal-proċess kien twil ħażmin tiegħu qed nitkellmu fuq 6 snin, ġifieri mhux kwistjoni ta' xhur u d-diffikultà fuq is-suġġett li għażiltu. Mela ġifieri li titkellem issa taqbel ma taqbilx u jkollok il-ħsibijiet tiegħek u l-udjenza għandha l-ħsibijiet tagħha barra dak li kollu li qed jiġri fil-pajjiż li titkellem fuq suġġett bħall-abort le huwa diġà intimidanti minnu nfih. Iva, ma kienx deċiżjoni faċli, aħna konna nafu illi huwa suġġett il. Huwa suġġett li 6 snin ilu kien mitkellem ħafna inqas milli hu mitkellem illum għar-raġuni, jiġifieri di aħna konna nafuha. Tkellimna bejnietna wkoll aħna it-tnejn li aħna kemm Davinja u jien jafu bina n-nies, jafu bil-familji tagħna n-nies, jiġifieri ma kienx deċiżjoni li ħadna mingħajr sens ta' responsabilità kbira, però is-sens ta' dmir u dover illi ħassejna illi jekk aħna nistgħu nagħtu kontribut għal din il-konverzazzjoni kienet importanti ħafna. U mbagħad kif isu jibda jiġri meta wieħed jagħmel deċiżjoni, l-affarijiet jibdew jingħaqdu, tibda tiltaqa' ma' nies, kuntatti ġib ieħor, l-esperjenzi jibidluk, jibda jkollok ħafna konverzazzjonijiet sbieħ taqsim il-qalb kbir, imma vera sbieħ ma' nies illi qasmu miegħek affarijiet illi qatt ma qalu l-ħadd ieħor. Għaliex fil-proċess ukoll idkom tkellimtu ma' nisa li għaddew minn ċertu esperjenzi. Eżatt, ġifieri aħna l-ħsieb tagħna kien da, alright, mela jekk aħna ħanamlu illi jitratta l-abortion ban f'Malta, illi sallum il-ġurnata Malta għandha l-iktar liġijiet ristretti tal-abort fid-dinja. X'nistgħu nġibu aħna illi jekk inti ħadd tidħol fuq l-internet biex tfittex mhux ħassibu. U ovvjament huma l-istejjer tan-nies. Mela aħna bdejna nitkellmu man-nies u mbagħad kif qedlek kuntatt tiġib il-ieħor u ħafna nisa inkredibbli qasmu magħna l-istejjer tagħhom uħud minnhom qatt ma kienu qalu l-istorja tagħhom il-ħadd. U dik ir-responsabilità kbira li wieħed iġorr. Kenna esperjenzi fej ovvjament aħna bdejna dan il-proġett iddeċidejna li ħanibduh fl-aħħar tal-2019.
U mbagħad bdejnieh fl-2020 meta kien hemm il-pandemija. Jiġifieri ħafna minn dan il-proġett ġie ddokumentat mingħajr ma ppjanajnieh għaliex konna qegħdin nagħmlu l-intervisti online. Li aħna qabel anzi ħsibna li kienet tkun vera importanti li npoġġu ma' xi ħadd biex naraw anke l-body language tiegħu. Daqqa waħda waqfet id-dinja, komplejna bil-proġett, allura għandna dokumentazzjoni li qatt ma stajna nimmaġinawha li mbagħad użajniha fix-show, ġifieri użajna ħafna clips tal-intervisti tagħna stess biex għax aħna ħassejna għala Logitech aħna m'għandniex bżonn il-vuċi tagħna biex tiġi użata bħala vuċi ta' ħadd ieħor. Nistgħu naqbdu l-vuċi tagħhom mal-ewwel, nistgħu naqbdu ninterpretawhom mal-ewwel. U hekk kien, u mbagħad apparti li tkellimna ma' nisa illi għaddew minn din l-esperjenza, tkellimna wkoll ma' ħafna esperti, tkellimna ma' avukati, ma' tobba, ma' spiżjara, ma' soċjoloġi, ma' nies fl-akkademja, professuri, ġifieri ridna appuntu nifmu l-għaliex, ridna nifmu. U kien hemm ħafna affarijiet li ħarġu. Mill-esperjenza tiegħi però l-iktar ħaġa li nħoss għax aħna faċli li tpoġġilek nifsek fuq tron meta xi ħadd ma jaqbilx miegħek u għax injoranza u għax hekk u għax irra. Però litteralment hemm nuqqas kbira mhux biss edukazzjoni imma ta' dialogu illi kważi kważi tanti xi ħaġa li immarkata ħażina u immorali illi laqqas hemm ftuħ ta' dialogar. U meta aħna ġejna biex nagħmlu dan ix-show, il-pożizzjoni tagħna ma kienitx li nbidlu il-ħsieb tan-nies. Il-pożizzjoni tagħna ma kienitx li nikkonvertu biex ngħidu hekk jew nagħlmu. Il-pożizzjoni tagħna kienet litteralment li nippreżentaw fatti li qatt ma jiġu ppreżentati, li aħna nitkellmu u naqsmu stejjer u vuċijiet illi ma jinstemawx. U ma jinstemawx għax is-sitwazzjoni vera serja fuq livell ta' ġudizzju, fuq livell ta' diskriminazzjoni u fuq livell ta' saħħa mentali. ċensura totali fuq il-ħsieb. Iva. Kien dak li affaċċajtu. Iva. Oġobni ħafna l-mod kif poġġejta ilek naqrassa ftit ilu kontribuzzjoni lejn il-konverzazzjoni. Ek speċifikament bid-dakilan dejjem poġġejtuh at the top of your list fil-produzzjoni tagħkom u dak kollu li rittu tagħmlu. Jew kien hemm forzi oħrajn. Ifhimna qed nitkellmu fuq anke esperjenzi vera, ġifieri mbagħad meta tibda naħseb jien tmiss ma' dawn l-esperjenzi l-emozzjoni u dak li xi ħadd ikun qed jaqsam miegħek se jkollu l-effett tiegħu wkoll. Iva, infatti mbagħad li għamilna daħħalna l-emozzjonijiet tagħna u daħħalna jiena u Davinja daħħalna l-xulxin bħala karattri fil-produzzjoni. Jiġifieri kellna drammaturgu jaħdem magħna, Stephanie Dale, mara bravissima illi jenitna ħafna. U għax inti meta tkun fiha ikollok bżonn decline minn barra, decline barranija biex tgħinek. U infatti qaltilna għax badna nargumentaw badna xi battibek bis-soltu għaliex jien bħala persuna iktar nostalġika, ftit iktar romantika, ftit iktar nara naqal ħajja bil-waqt żgħar, Davinja ħafna iktar fatwali, ħafna iktar diretta. U konna naqtu ġifieri. U Stephanie kienet qaltilna dan il-konflitt irid jidħol fix-show. Dan il-konflitt irid jidħol fix-show, ġifieri anke aħna bejnietna mhux neċessarjament qbilna dejjem dan huwa suġġett kumpless esaġerat, huwa suċċess li letteralment qabdek switta qalb kbira, hemm vulnerabilità qawwija li għandha x'taqsam miegħu, iktar ma ssir taf u iktar in-nies ma jsiru jafu li inti taħdem fuq din il-ħaġa, iktar jiftħu qalbhom. Jiġifieri it-tnejn kellna esperjenzi ta' nies li nafu ħajjitna kollha li kellhom abort u qalulna biss wara li sirna nafu wara li għamilna bl-enkitben. Jiġifieri kien hemm ħafna mewġ fil-proċess u aħna għażilna illi ndaħluh fil-produzzjoni.
Infatti, il-produzzjoni taħdem fuq 3 livelli. Għandna il-livell il-verbatim li huwa l-intervisti l-istejri li smajna fejn aħna nerġgħu ngħiduhom b'mod ftit iktar teatrali. Mbagħad hemm isu saff ieħor li hu Marta u Davinja il-ħsibijiet tagħna u kif qed iħossna issa li qed ninsabu ruħna marqin f'din id-dinamika illi kultant tarraqna ftit għax hija responsabilità li ma u l-ebda manwal li jippreparak għaliha. U mbagħad kellna saff ieħor li huwa dak l-artistiku teatrali fejn niddiskutu dwar il-fatt li Malta per se hija gżira imdawra bl-ilma, imdawra bil-baħar u hemm is-simboliżmu wkoll li minħabba li l-abort huwa legali, wieħed irid jaqsam il-baħar, wieħed irid joħroġ mill-blata li hija d-dar tiegħu li hija suppost il-post sigur biex jieħu deċiżjoni li għal dak il-mument f'ħajjithom hija xi ħaġa li hemm ħassalvalhom ħajjithom di ġifieri. Allura dak il-konflitt kollu insomma b'xi mod daħannih kollu fi Blanket Band. Qed inħoss li intu Davinja minn kliemek mortu on a roller coaster ride mhux ħażin ta' emozzjonijiet u kontu sfidati emozjonalment, spiritwalment f'dan il-vjaġġ kollu. Ħudni dak kien sewwa statement qed inħossu li minn kliemek propju kien vjaġġ turbulenti għalikom. Ma ħudni tul il-vjaġġ mela qaqqadtu l-produzzjoni u bdejtu tagħmlu produzzjonijiet barra. X'kien da safety net li ħanittestjaw barra biex eventwalment imbagħad ġejtu Malta. Eżatt, mela aħna għadna t-tim, u mbagħad kellna żewġ R&Ds, jiġifieri li kienu jisom 6 xhur il-bot minn xulxin fejn bdejna nikbu ftit xeni, bdejna nittestjaw xi materjal, bdejna naraw l-aħjar mod ta' kif nidħlu fiha u naqrawha. U mbagħad kien hawn din l-opportunità tal-Untapped Award. L-Untapped Award huwa premju illi jingħata minn Underbelly li huwa wieħed mill-ikbar organizzazzjonijiet illi jorganizzaw l-Edinburgh Fringe, jieħdu sehem fl-Edinburgh Fringe u irbaħna. Jintgħażlu 3 jew 4 proġetti fis-sena u aħna konna waħda minnhom. U bażikament inti tirbaħ apparti l-unur flus kif ukoll support ta' marketing u venue b'xej biex inti tmur u tagħmel run il-Fringe. U konna xurtjati għax mal-preġu tal-award kellna pjattaforma illi ħafna spettakli oħra ma jkollhomx. Ġifieri aħna morna l-Fringe, is-sajf li għamilna l-Fringe li kien l-2022 kien ukoll is-sajf fejn Roe v. Wade ġiet maqluba l-Amerika. Jiġifieri dik kienet xi ħaġa li aħna morna b'show ta' x'qed jiġri fil-gżira żgħira tagħna f'daqqa waħda l-Amerika, world leader illi l-aċċess sigur għall-abort qiegħed fil-Kostituzzjoni issa tneħħa. Allura ovvjament Blanket Band f'daqqa waħda saret produzzjoni ta' impatt kbir. L-udjenzi li kellna kienu tremendi, nies jibku ħafna Amerikani wkoll dak iż-żmien ma jistgħux jemmnu x'inhu jiġri kulħadd bl-istejjer. U mbagħad wara li għamilna ir-run il-Fringe ridna li noħdu għal Londra. U il-producers tagħna, Chalk Line, Vikesh u Sem, sabu dan it-teatru, Southwark Playhouse, u tellajnija għal xahar hemmhekk. Ix-xahar ta' Mejju, bażikament għamilna Blanket Band hemmhekk, konna again onorati ħafna, kellna reviews tajbin ħafna u kellna support kbir. U inħoss kemm min-naħa tiegħi forsi ħanitkellem hawnhekk għat-tim kollu. Aħna dejjem konna nafu li dik kellha bżonn tiġi Malta, aħna dejjem konna nafu. U stajna niftħu Malta. Anzi, kienet tkun ħafna iħfef forsi, iħfef sens ta' konnessjonijiet ta' teatri li nafu li forsi jafdaw fina. Pero jiena
nitkellem għalija jiena kelli bżonn dak il-vjaġġ, l-esperjenzi kollha kemm bħala performer kif ukoll meta ltqajna mal-udjenzi tagħna, ir-reviews tajbin ħafna li kellna, l-istilel kollha li rċivejna, il-ħajr, il-ġieħ, dak kelli bżonnu kollha kważi bħala armatura biex jiena mbagħad niġi hawn kont lesta bej wieħed u ieħor għal wieħed x'jista' jirċievi u wieħed x'jista' jaqla meta tagħmel produzzjoni hekk, imma l-menu għalija kelli prova illi x-xogħol huwa tajjeb. Ix-xogħol huwa tajjeb. Mhux naħseb jien jew x'qed nagħmel jew kemm brava Marta, kemm brava Davinja, li x-xogħol huwa tajjeb. Allura naħseb dik it-triq. U aħna ġejna ħsibna li Malta ħad tkun l-aħħar tappa u bħalma jiġri dejjem imbagħad jerġgħu jiżvolġu l-affarijiet u dejjem jerġgħu jinfetħu għax il-bżonn u kien hemm ħafna mibeda li rċivejna, però dejjem hekk xi ħaġa li dejjem bqajna nżommu aħna. Il-minbeda hija pubblika, l-imħabba hija privata. Jiġifieri biex xi ħadd iħossu hero u joqgħod jikteb online kemm aħna minna li aħna bravi u aħna ma nafu xejn u għax irridu nagħmlu hekk dik faċli ħafna illi wieħed ixer il-bnadar. Però n-nies illi joħduk frokna wara x-show u jirringrazzjawk u jgħidulek sal-lejla jien ħsibt li kont waħdi, sal-lejla jien ħsibt li kont kriminali, jiena qatt ma ħsibt li din ħaġa tiġri. Jiġifieri din l-ewwel darba li semgħu statistika vera li qed turihom il-verità li di xi ħaġa li qiegħda tiġri. Dawk il-momenti privati dawk imbagħad ituk mhux nirien u qluħ biex tibqa' għaddejja għal inna 6 snin u naħseb bħala tim għandna 60 sena oħra ġo fina. Illa lix Blanket Band ma kienx biss produzzjoni teatrali ma wara kien hemm taħdidiet, nistgħu ngħidulhom konferenzi, le ma nafx imma l-udjenza se taqsam il-ħsibijiet, le u d-diskussjoni komplet il-verament ħloqtu launching pad għal fatt li din tista' tkun diskussjoni fis-sens ta' animata kemm trid bil-mħabba u bil-mibeda li qed tajt inti imma l-inqas pjattaforma fejn qed nitkellmu fuqha. Eżatt. Le? Aħna kemm Londra kif ukoll il-Fringe wara li kien jispiċċa x-show kien ikollna bażikament crowdfund fejn in-nies jistgħu anke jagħtu donazzjoni għal organizzazzjonijiet li jissapportjaw nisa li jiġu minn pajjiżi bħal Malta li m'għandhomx aċċess għall-abort u Malta kellna ħafna taħdidiet wara wkoll għax l-ewwel darba li ġiet produzzjoni hekk hawnhekk u dak kien importanti ħafna lina għaliex l-aspett soċjali, l-aspett li trid tħalli impatt. Aħna dejjem konna nfakru lilna nfusna li aħna neżistu f'ekosistema li nittamaw, għax hekk biss nistgħu nagħmlu nittamaw il kontribuzzjoni żgħira tagħna ħallit impatt f'xi ħaġa ħafna ikbar. Jekk ikollok tidentifika dan l-impatt, mistenni jew mhux, x'kienu tajt ara minħabba Blanket Band ġara hekk, ġara hekk, ġara hekk. Tista' telenkom? Naħseb l-ikbar impatt huwa illi kien hemm żgur mhux forsi individwi li ħasshom ħafna inqas waħidhom u permezz ta' Blanket Band talmu ħafna fuq is-sitwazzjoni tagħhom. L-impatt kien ukoll illi anke fuq livell ta' familja kemm aħna bħala tim kif ukoll nies li raw Blanket Band kienu tajnihom kważi ġew equipped b'informazzjoni li huma setgħu imorru u jkollhom ċertu konverzazzjonijiet illi ma kienx illi qabel ma kellhomx l-informazzjoni tajba u l-informazzjoni korretta u l-istatistika biex tibbekkja ġifieri kienu jħossu xi ħaġa ma jekk xi ħadd ħajqgħod jagħmilha tal-bravu fuq il-mejda tal-ikel biex ipoġġihom frokna, issa daw jistgħu jirrispondu u ħajkollhom raġun f'dak li qed jgħidu. Konna x-xurtijat li kellna support kbir minn ħafna NGOs fuq livell lokali
u internazzjonali illi raw l-importanza illi ħadna u xi ħaġa bħal-lum għalija hi ħaġa kbira ħafna illi għandek entità nazzjonali illi ovvjament l-ikbar missjoni li għandha hi illi toż u tipproteġi u trawwem il-ħajja artistika u ta' l-artist Malti u l-artist Malti kemm Malta kif ukoll fuq pjattaforma internazzjonali u li bla nkitben ingħatat dan il-ġieħ għalija xi ħaġa kbira ħafna ħafna. U naħseb ħanitkellem għalija personali, ġifieri mhux qed nitkellem la għall-Kunsill u l-ebda entità oħra. L-unur huwa bażat fuq il-fatt li xi ħaġa li ma kienx tiġi diskussa li hija konsidrata bħala tabu, fil-verità il-produzzjoni tagħkom poġġita fuq livell li tiġi diskussa. Issa kemm effettiva mbagħad fuq il-lat leġislattiv jew le jew x'qed jiġri fil-qbija tad-dinja huwa argument ieħor. Imma ejja mmorru għal dar l-argument li huwa qiebes u aħna nistgħu nitkellmu fuq il-livell personali tagħna. Le, kemm huwa fair li d-diskors madwar l-abort jiġi simplifikat qal inti favur l-abort jew kontra l-abort. Għax hemm barra lija jiena l-inqas hemm qiegħed barra l-fatt li għalija personali il-fatt li jien raġel inħossni nkun irid nistaħba qabel ma niftaħ ħalqi biex nitkellem fuq xi ħaġa li hija speċifikament marbuta mal-mara u ġisimha. Le, kif qed tgħid int huwa suġġett kumpless esaġerat u huwa suġġett illi jista' jkun li mhix għażla li inti ħatieħu, però almenu tista' taraf l-importanza għaliex l-importanza fil-verità hija s-saħħa tal-mara u hi differenza bejn ħajja jew mewt. U il-problema kif nafu kif jiġri mhux anke hawnhekk biss, però is-sekonda li xi ħadd ipoġġi lilu nnifsu fuq tronu jgħid int iva, int le, jekk jiġrilek hekk forsi ma nafx. Ma jaħdmux dal-affarijiet. Jiġifieri l-ewwel ħaġa. Ħafna drabi, skużani waqftek, u ħafna drabi jkunu rġiel li qegħdin jiddeċiedu. L-iktar ħaġa li infatti hija universali u din ngħidha anzi b'wiċċi minn quddiem. Il-minoranza assoluta jaqblu li mara għandha tmur il-ħabs jekk tagħmel abort. Ġifieri anke nies li mhumiex favur l-abort huma favur id-dekriminalizzazzjoni għaliex għax ħatieħu li ssakkar il xi ħadd. U għalkemm fil-liġi mhix qiegħda hekk li għandha tkun u dak hu żgur l-ewwel pass essenzjali, l-istorja uritna li fuq livell laqas nafx ngħidlu spiritwali, emozjonali, diġà dal-understanding għaliex in-nisa ma jmorrux il-ħabs, jiġu ingħatati suspended sentence, jiġifieri dak li jkun jgħid ma missikx għamiltek, imma diġà wieħed jaraf li billi jiena ħanitfak il-ħabs. X'inhi ovvjament il-problema? Il-problema hi u għalhekk daw ir-rapporti jaslu li ħafna drabi daw ir-rapporti jaslu għand l-awtoritajiet riżultat ta' ġiex affarijiet biża' joħdura. Mela partner li fej forsi relazzjoni m'għadix taħdem u ovvjament din il-mara taf li jekk ħajkollha tarbija ma' dan il-partner hi marbuta miegħu dejjem u m'għandix għalfejn nidħol f'dettali, però aħna nafu illi taqala mhux dejjem tiġri b'mod volontarju jew b'mod kuntent. U hemmhekk fejn tidħol il-ħdura fejn dak li jkun letteralment iċempel biex il-dak li jkun letteralment iwaħħalulu u biża' bħalma kellna ġifieri medical professionals illi jasal għal widnejhom f'kura f'setting ta' sptar illi xi ħadd qiegħed ikollu sintomi jew imma u punt issaqsi kil xi ħaġa u ġieli wara ftit xi ħadd jgħidlek u dik il-persuna għandha informazzjoni ħażina li taħseb li jekk
jiena ta' dik l-informazzjoni iħa tiġi kompliċi, allura dmir tagħhom hu li jirrapportaw. Imma da ġifieri, l-istatistika li għandna issa għaw iktar minn 450 abort li qed isir Malta fis-sena, jiġifieri iktar minn każ kuljum. U dawn l-istatistiċi huma aligned ma' statistiċi globali fejn l-abort huwa kompletament legali. Jiġifieri trid u ma tridx dil-ħaġa qed tiġri. Mela, jekk qed tiġri, mhux fid-dmir tagħna li flok li qed issir din id-deċiżjoni biss qed issir b'mod irregolarizzata, qed issir b'mod moħbija, imma qed issir xorta, mhux fid-dmir tagħna bħala soċjetà illi aħna naraw illi xi ħaġa pilloli illi dak li jkun jista' qiegħed jordna minn fuq l-internet bil-moħbi għalmenu huma pilloli ta' veru huma affarijiet li huma siguri ħafna għax di oħra wkoll. U m'hemmx għalfejn toġobni dil-ħaġa, m'hemmx għalfejn naqbel magħha, jiena ngħix f'dinja u nagħmel affarijiet kuljum li ma jogħġbunix, kull fejn dawar wiċċi affarijiet li nixtieq ikunu ħafna differenti. Imma u jiena għandi kull dritt għax aħna meta wieħed ikun favur l-għażla tfisser eżatt hekk li int favur l-għażla li inti tista' tagħżilha u inti tista' ma tagħżilix. Imma jiena id-dritt tal-għażla ħa niġġieled għalih dejjem għalik. U f'dan il-proċess ma rridx naqtalek il-ħsieb. Qatt int bħala Marta bżajt li isma' jien naf this can go overboard. U qegħdin nippromovu ħajja bla morali, bla kontroll, kulħadd jagħmel li jrid. Kienet concern għalikom? Iva. Inkwantu l-produzzjoni. Għalija. Għal Davinni għale. U infatti kienet waħda minn dawn l-affarijiet li konna kienu konna x'ngħidu fuqha. Għaliex fil-bidu aħna Maltin, aħna kollha trabbejna bl-istess mod, aħna kollha trabbejna bl-istess vuċijiet, aħna ġejna ikkondizzjonati kollha l-istess. U fil-bidu jien kont dik illi kien ikoll ir-riservi tiegħi. U mbagħad konna kellimna il-waħda mara illi kienet tagħmel ħafna xogħol ta' attiviżmu importanti ħafna. U kienet qalt li you can't be pro-choice only if you agree with the choice. U kien imbidel kollox għalija. U veru, u dik il-verità. U pereżempju, il-maġġoranza kbira ta' nisa li jkollhom abort huma ommijiet diġà. Ġifieri din l-idea ta' ħajja xellerata li wieħed jiġri u jixrob iż-żejjed u jagħmel xi ħaġa. Din hija assolutament idea falsa. U fil-verità inqas ma nitkellmu fuqha, iżjed se jkollna ideat folots ta' fil-verità x'inhi u x'tista' tkun is-sitwazzjoni le. My voice, my choice. Spjega li di minn xi ġġiet għaliex ovvjament il-produzzjoni blanket ben ukoll issa ħolqot dan il-moviment u x'fejna tridu morru għaliex forsi inti għat li fil-bidu li domtu 6 snin di taħdmu fuqha, però isu fadal 6 snin oħra biex. Iva, le, naqbel miegħek. Mela, My Voice My Choice hija waħda mill-organizzazzjonijiet li fil-verità sapportjaw ħafna Blanket Ben, hija organizzazzjoni li kienet inħolqot biex taqqat 1,000,000 firma mill-Ewropa, minn pajjiżi Ewropej, u l-liġi Ewropea tgħid li jekk taqqat 1,000,000 firma, petition ta' 1,000,000 firma, mela il-Parlament Ewropej obbligat li jisma' dak li trid tgħid. U meta minna Blanket Ben, kien hemm membri ta' My Voice My Choice illi kienu ġew biex jieħdu l-firem għax ovvjament kien post fej naturalment ħafna mill-udjenza tagħna kienet pro-choice li temmen ħafna f'dil kawża.
Allura Blanket Ben inħoss li kien ħafna biex kien ħabb għaliex gburin ħafna li x-show kien sold out, ġifieri kien hemm ħafna nies li jassappортjaw din il-kawża u kontenta ħafna li waslu. Ġifieri sa deadline li kellhom għaqdu 1,000,000 firma li hija xi ħaġa kbira u straordinarja u issa dom kif waslu fil-Parlament Ewropew biex isir l-ewwel vot biex jinstema' il-talba illi f'kull pajjiż tal-Unjoni Ewropea bil-fors irid ikun requirement legali illi ikun hemm aċċess għal abort sigur. U sfortunatament l-ebda MEP Malti ma ivvota favur. Jiġifieri kien hemm min astjena u kien hemm min ivvota kontra. Iżda jiġifieri biex nirrispondi l-mistoqsija tiegħek ħafna xogħol baqa' x'isir, però ħajbqa' jsir. Jien vera anzi ninsab konvinta illi ħanaslu għaliex wieħed jista' biss jinjora l-verità. Hemm limitu sakemm jista' id-dinja nbidlet ħafna f'dan l-aħħar 10 snin, f'dan l-aħħar 20 sena. U fil-verità bħalissa kważi huwa żmien ikraħ fi ħafna affarijiet illi imxejna l-qudiem minnhom wieħed jista' jirrealizza kemm aħna vulnerabbli fid-drittijiet tagħna u kemm għandna nibqgħu niġġieldu kuljum u nibqgħu nitkellmu fuq dak li nemmnu fih għaliex id-drittijiet tal-bniedem ta' kull bniedem huma vera vulnerabbli. Għandhom ikunu sodi u essenzjali, però huma vera vulnerabbli. Qegħdin naraw madwar id-dinja kollha kif fejn ikun hemm ċertu drittijiet ukoll f'temp ta' sekonda u firma l-affarijiet jistgħu iduru. Ok, l-intenzjoni ta' din it-taħdita qatt ma kienet isma' li aħna qed nikkampanjaw għall-inqas min-naħa tiegħi favur l-abbort jew kontra l-abbort. Hija sempliċi l-idea ta' li l-konverzazzjoni inbdiet u l-konverzazzjoni għandha tkun għaddejja biex finalment il-bniedem ikun jista' jixtar bl-informazzjoni kollha qudiemu u jgħid jiena rid nieħu din il-pożizzjoni bħalma kull bniedem għandu dritt li jagħmilha u jieħu din il-pożizzjoni jew dik il-pożizzjoni. Hekk ikolli ndawwarlek is-sitwazzjoni lilek imma bħala Marta li għaddejt minn dan il-proċess li ttawwaltu l-żmien u ngħidlek x'dejqek l-aktar argument għal favur xi ħadd li kien qed ikkampanja favur. U x'dejqek l-aktar f'argument li kien qed ikkampanja kontra. Sinċerament, naħseb Għax din il-konverzazzjoni li? Naħseb ir-risposta l-istess. U absolutism. Jiġifieri jew kollox jew xejn. Dejjem kollox jeżisti biss fil-binarji. U problema kbir, jiġifieri is-sensittività u l-ħin u l-paċenzja u l-vulnerabilità għandu jkun hemm dejjem. Jiġifieri meta nies li vera jemmnu li dan huwa dritt li għandu jkun u m'għandhomx paċenzja biex ikellmuk għax inta dek lura, għalija dak mhux approach li sew. Infatti, inħoss li wasanna fejn wasanna illum il-ġurnata fid-dinja għax ħafna nies li ħasshom intelligenti u li jafu x'inhu tajjeb ma kellhomx ħin probabbli għal working class għan-nies li jridu joħorġu jivvutaw u għan-nies li dejjem kienu mġela iħossom jisom m'għandhomx post fuq il-mejda u wara fiex spiċċajna. U l-istess min-naħa l-oħra. Il-waħx ta' affarijiet li smajt, ġifieri aħna kellna nies li għalluna biex immorru ħaddingli u naqbżu, aħna kellna nies li jgħidulna ommok missa abortitek. Jiġifieri kif inti daqshekk favur il-ħajja. Dal-argument ta' favur il-ħajja, però literalment qed tixtieq il-mewt lin-nies ħajjin, lin-nies li diġà qegħdin hawn.
hija xi ħaġa li tbellaħni. U mbagħad meta wieħed jistaqsi x'qiegħed imma vera tiddefendi. X'qiegħed vera tiddefendi. U ġifieri affarijiet assurdi bħal fl-airports għandu jkun hemm scanners biex in-nisa jidħlu fihom biex jaraw mhix tqal biex jekk ma tqal jaraw illi għandhom permess illi jsifru ma jmurx qed isifru. Ġifieri u again inti minn fuq it-tron tiegħek. X'għandu jidħollok u joħroġlok? X'inhu dan nuqqas kbir li għandek int illi mill-problemi kollha li għandna madwarna trid taqbad ma' xi ħaġa hekk. Jiġifieri jien għalija in-nuqqas ta' paċenzja, is-severità, jien tajjeb int ħażin, kwalunkwe ma li ma naħa inti bil-qiegħda jiena qatt ma. Huma kollha argumenti imsejsin imdawrin madwar din l-idea ta' supremazija u jiena li rrid niddeċiedi għalik u biex nieħu aktar kontroversji fil-diskussjoni tagħna. U semmejtilek ħafif aktar il-qudiem meta fl-argument jitlu l-irġiel. X'kienet l-esperjenza tiegħek fuq di? Il għaliex għall-inqas fil-femma tiegħi. Jiena dan huwa argument strettament femminili f'dal każ għalkemm hemm każijiet li jistgħu jinfetaħ u irid ikollu sej il-missier ukoll jew le. Mela, xi ħaġa li again huwa fatt ħafna min-nisa li jieħdu deċiżjoni biex jagħmlu abort huwa riżultat ta' partner li ma jridx ikollu jaf. Ġifieri dik il-verità. Il-verità hi illi hemm ħafna drabi d-deċiżjoni ssir għax din il-persuna ma jħossix li tista' tirnexxi waħda. Li kieku jkun hemm support ta' partner il-sitwazzjoni tkun dak. Ġifieri dik hija xi ħaġa veru. Jien meta nisma' raġel qasbis għandu jitkellem, nifhem li hija issue illi tikkonċerna persuna tqila, my body, my choice. Ovvjament, il-waħx ta' dinja li ngħixu fiha li semmejta inti li huma l-irġiel biġlek li jiffirmaw daw il-liġijiet li hija problema kbira. Għandu jkollu opinjoni raġel mela, 100%. Jiena tkellimt ma' ħafna irġiel, ma' ħafna koppji li kellhom jieħdu din id-deċiżjoni. U kienet deċiżjoni li ma rridux jieħdu u hija telfa, it-telfa li inti tista' tkun missier. Hija valida daqskemm telfa għal mara illi mhux ħatkun hemm. Jiġifieri nerġa' mmur lura għal din id-deċiżjoni ta' xalara xi ma rridx ir-responsabilità. Din mhijiex l-istorja ta' kulħadd. Hemm ħafna koppji li kellhom triq twila ħafna u ħafna sfidi fejn tidħol il-fertilità tagħhom li mbagħad waslu fit-tqala u istra iċ-ċirkustanzi xorta ma kinux sew u ma kinux tajbin u kienet kwestjoni ta' saħħa li xi ħaġa taqsim il-qalbira. Hemm spazju għall-irġiel u għall-uġieħ tagħhom iva, għala le. Jekk imbagħad tista' tkun raġel, tista' tkun mara, tista' tkun anything, jekk inti ħadpoġġi lek nifsek fuq tron u l-unika kontribut li ħatati li tippunta u tiġġudika, mbagħad ma jinteressanix ikolli dik il-konverzazzjoni miegħek. Però fl-opinjoni tiegħi anzi mhijiex ħaġa tajba illi l-irġiel jinqataw minn daw il-konverzazzjonijiet. Hemm ħafna irġiel tajbin fid-dinja, hemm ħafna irġiel li huma allies, hemm ħafna irġiel li jissapportjaw u hemm ħafna irġiel li huma stess għaddew minn li korroħ ħafna iżommu l-partner tagħhom hija u tgħaddi minn abort li hija deċiżjoni u il-verità hi li fuq livelli differenti bħala umani aħna ġieli jkollna deċiżjonijiet, ikonna nagħmlu deċiżjonijiet li ma nixtiequx nagħmlu. Ġieli inti tista' tkun f'relazzjoni fejn jien irrid nitlaq mill-pajjiż u inti le. Fejn jiena rrid inkabbar il-familja u inti le. Fejn jiena irrid niċċaqlaq mid-dar u inti le. Ġifieri
fejjien irrid immur ngħix mommi u inti le. Għaw ħafna deċiżjonijiet anka bej il-koppja illi mhux ħafna drabi issa hija diffiċli u hija diffikultuża, m'hemmx kif qed ngħidu griża assolutament, però jiena minn tiegħi anzi kemmu tajjeb li ħafna iktar ġil u xi ħaġa li osservajna aħna u ddispjaċina u għandna ħafna xogħol irdu nagħmlu li meta minna Blanket Ben Malta, speċjalment jekk kien hemm għall-argument mitruħ fit-teatru kellna 90 mara u 10 irġiel. U daw in-numri jridu jinbidlu. Għax għandna bżonnhom l-irġiel, għandna bżonnhom anzi. U b'dik id-diskursata tkompli aktar il-qudiem snin li ġejjin hija r-raġuni għalfejn propju Blanket Ben ingħata l-unur għall-kawża soċjali. Għaliex iġġenera din l-idea ta' xi ħaġa li ma missuwix li niddiskutuha fil-miftuħ għal ġid wara kollox ta' kulħadd taqbel u ma taqbilx ma' suġġett jew nkella id-direzzjoni. Marta, grazzi ħafna, awguri lilek, il-Davinja, Chalkline Theatre, lilkom kollha għar-reb ta' dan l-onur. Grazzi mill-qalb. Dik kienet Marta Vella f'taħdita wara li Blanket Ben propju ingħata l-unur għal kawża soċjali fl-edizzjoni ta' Premju għall-Arti 2025. Grazie.